Malta flimkien ma' 13-il pajjiż ieħor irratifikat il-Konvenzjoni ta' Istanbul. Permezz tar-ratifika ta' din il-konvenzjoni, il-Gvern huwa marbut biex implementa diversi miżuri, fostom idħul ta' liġijiet li jklassifikaw kull forma ta' violenza kontra n-nisa bħala ksur ta' drittijiet fundamentali tal-bniedem. Din il-konvenzjoni tkopri diversi forum ta' violenza, fostom dik fiżika u psikoloġika, violenza sessuali kif ukoll stalking. Il-Ministru għad-Dialogu Soċjali, Affarijiet tal-Konsumatur u Libertajiet Ċivili Helena Dalli tispjega l-importanza ta' din il-konvenzjoni. Permezz tagħha qegħdin nintrabtu biex naraw li fejn hemm sofferenza umana u meta qed nitkellmu fuq violenza aħna qed nitkellmu fuq sofferenza naraw li bħala pajjiż nagħmlu dak kollu li nistgħu biex innaqsuha u kemm il-vittmi u kemm min qed jagħmel din il-violenza jingħata l-attenzjoni. Illi hemm bżonn sabiex dawn l-inċidenti kemm jista' jkun jitnaqsu. Il-Ministru Helena Dalli fakret kif din il-konvenzjoni hija kontinwazzjoni ta' dak li wettaq Gvern Laburista fl-1998. Gvern li kien ressaq l-ewwel white paper fuq il-vjolenza kontra n-nisa. Gvern Laburista sa' anka meta konna fil-Gvern l-aħħar darba wkoll konna aħna li ħriġna white paper fuq il-vjolenza fuq in-nisa u issa din hija kontinwazzjoni ta' dak ix-xogħol fejn hawnhekk qegħdin nintrabtu illi jingħata taħriġ lil min jaħdem ma' vittmi ta' violenza. Biex Malta tkun konformi ma' dispożizzjonijiet ta' din il-konvenzjoni, twaqqaf kumitat interministerjali li jinkludi rappreżentanti mill-Kummissjoni dwar il-Vjolenza Domestika, il-Ministeru għall-Familja u s-Solidarjetà Soċjali, il-Ministeru għad-Dialogu l-Affarijiet tal-Konsumatur u Libertajiet Ċivili flimkien ma' esperti oħra. Il-Kumitat se jkun qed jirrevedi l-leġiżlazzjoni nazzjonali u jipproponi elementi legali, inizjattivi u miżuri meħtieġa biex jintlaħqu l-obbligi imsemmija fil-konvenzjoni.